Inkontru. L-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Żmien il-ġimgħa mqazza jerġa' jqajjem kwantità varjata ta' ġojelli kulturali f'Malta u Għawdex. Dan jinkludi madwar 50 purċissjoni li se jsiru bejn il-ġimgħa l-kbira u l-festa tal-Għid. Għall-ewwel darba Inkontru.app qed toffri ċabra kbira tal-avvenimenti marbuta mal-ġimgħa mqazza. Il-pjattaforma tippreżenta id-dati fejn ser isiru dawn l-avvenimenti u ritratti b'mod ċentralizzat fejn tista' faċilment taqsam din l-informazzjoni mal-ħbieb u l-qraba. Żur Inkontru.app biex taċċessa dawn id-dettalji ta' avvenimenti kulturali.